maġisterjali ssir minn maġistrat fil-kapaċità investigattiva tiegħu. F'inkjesta maġisterjali ebda persuna ma tkun għadha ġiet akkużata mill-pulizija, anki jekk jista' jkun hemm min huwa suspettat. L-iskop ewlieni ta' inkjesta maġisterjali huwa li jkunu preservati traċċi materjali ta' reat jew biex tkun misħarġa mewt suspettuża, jew vjolenta, jew mewta li l-kawża tagħha ma tkunx magħrufa. F'inkjesta maġisterjali l-maġistrat jeżamina x'evidenza teżisti biex ikun determinat jekk persuna għandix tkun akkużata b'reat jew le. Jirriżulta li bħalissa hemm aktar minn 1800 inkjesta maġisterjali pendenti quddiem il-qrati ta' Malta u Għawdex. 1500 inkjesta maġisterjali pendenti quddiem il-qorti f'Malta u 340 inkjesta oħra quddiem il-qorti f'Għawdex. Maġistrat partikolari waħdu għandu kważi 400 inkjesta pendenti quddiemu. Maġistrati oħra għandhom bejn 100 u 200 inkjesta pendenti quddiemhom. Fil-maġġoranza l-maġistrati għandhom bejn 50 u 100 inkjesta pendenti quddiemhom. Ftit tal-ġimgħat ilu fil-Parlament il-Ministru Chris Said kien qal li hemm 24 ġudikant li huma provduti b'messaġġier wieħed minflok 2, 4 ġudikanti qegħdin mingħajr is-servizz ta' Court Assistant u li kien hemm ukoll imħallef li kien qed jistenna li jiġi provdut bit-tieni assistent ġudizzjarju.